U importanti ħafna għalija għall-mużika tiegħi u l-istorja tiegħi li nkanta f'Malta. Dan kien is-sentiment li jesprima l-kantant Taljan ta' fama mondjali Marco Mazzini mal-wasla tiegħu f'Malta. E kif is-sibt filgħaxija se jkanta qudiem udjenza numeruża fl-Għaxaq Music Festival organizzat mill-Laqda Mużikali Santa Marija ħal-Għaxaq. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta l-istilla Taljan ġie milquh minn diversi ammiraturi li ħafna minnhom kienu qed jistennewh bil-biografija tiegħu u l-bandiera tal-Fjorentina propju it-tim tal-futbol ta' raħal twelidu. Mazzini għata x-xewqa ta' diversi persuni li laqgħuh fejn iffirma diversi kotba u ħar ritratti ma' dawk preżenti. Din mhix l-ewwel darba li Mazzini żar pajjiżna. F'kumment li tal il-One News huwa qal li jispera li l-prestazzjoni tiegħu tintlaqa tajjeb mill-Maltin. I think that is very important to stay here. Very, very important for me, for my music, for my history. And I hope to play good tonight and sing good for the Malta's people. Is-sibt filgħaxija l-ħabta ta' 8 fl-Għaxaq Ground se jingħata bidu għat-tieni jum tal-Għaxaq Music Festival bil-qofol jintlaqa' bis-sem ta' Mazzini.